Wasalt fl-aħħar. Hemm il-fit tal-washroom qed iqattar. Inni ngħidlek li sejja lura. Imma ġew kull meta nitkellem jien minn widna jidħol, mill-oħra joħroġ, jekk jidħol minn xi widna fuq kollox. Ġara għalek ma tridx kliem? Mela ħriġt fuq strajk. Għaf li jekk ħriġt fuq strajk, messa kaf żajtni 48 sija qabel. Issa fimt, irċevejna xi kont ieħor, għax int kull meta nirċevu kont dejjem tagħmel skos nervi. Aħjar li rċevejt skos kontijiet milli din. Mela batu għalik għal-ġurat, għara se tagħmel biex ma tmurx, għax jien mhux se naċċetta li tagħmel ġimma magħluq flukanda ma dawk il-ġurat ukoll l-oħra. Hekk sew, inti tagħtini r-regoli u tgħidli x'għandi x'nagħmel, u int tagħmel li trid. Ma x'inti tewdel? Qed newdel sabiħ. Naf xi qed ngħid lor. Imma jien minix nifhem x'inti tgħid. Mhux qed tifhem. Aqqas qatt ma kont mistennija minnek din. X'tistenna ruħi xi torta tal-inċova? Issa, se toħodni biċċajt ukoll, ara vera ma tistħix int. Tista' tgħidli minn xi suppost qed nistħi jistħi min jimxi f'nofs ta' triq nofsu warwien. Kont naf ta' minn dejjem li taf tirrexta, imma ara x'irċevejna. U ma tafx li ma nistax naqra mingħajr nuċċali. Ma tistax taqra mingħajr nuċċali, tibżax ma jimpurtax. Naqra ilek jien. Min teħbat rasek għax ma tidirx f'siktek. Issa ħallini lor, ħalli nitkellem jien. Għat ma rajtek hekk kemm inna miż-żewġin. Qed inħossni jisni vulkan sa nisplodi. Għażis Sur Portelli, inti li ma tafnix imma jien nafek sew. Nafek bħala raġel iddedikat għall-familja u tpoġġi l-unur tal-familja l-ewwel qabel kollox. Naf li sa ninkwitak dak li ħa niktiblek, imma l-kuxjenza mhux sa tħallini bi kwieta qabel ma ngħidlek li martek Lora mhux qed tkun fidila lek. X'inhi din x'hemm miktub? Mela sa taqra x'm'għandekx nuċċali. Martek tistennik toħroġ għal partajn u tagħmel dak li għandha tagħmel. Inti minn għalik li għandek qaddisa d-dar. Imma ħabib, oqgħod attent għax għandek lifa toqgħod taħt l-istess saqaf miegħek. Ti min kitibha? Ta' kollu gideb? Gideb sabiħ, naħseb illi min kitibha kien jax kien qed jikteb. Imma hawn laqqas firma ma' din itra anonima. Anonima? Imma li xejn taqlibili. Ma x'naqleb ja ħasra, inxi fażun naqleb kull meta nfarfar. Se toqgħod tagħmel affarijiet biċċajt ukoll. U da kollu gideb. Imma m'intix se tikkonvinċini. Immin se temmen itra anonima u ma temminx lili. Immissa la daħal id-dubju f'moħħi, kif nista' nemnek jien? Filip nifmek illi f'sitwazzjoni bħal din titlef il-fiduċja f'kollox u f'kulħadd. Però irridu nżommu quddiem għajnejna illi il-bniedem ma jistax jgħix mingħajr fiduċja. Kemm hu sewwa li jkollok fiduċja falla li taf żgur li qatt mhu se jqarraq bik. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Ġesu qalilhom u jkun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art f'qalbhom ittaqtaq ma jafux jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruhom ħirġa bil-biża' billi jobstru x'ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet ta' smawiet jitqalbu. Imbagħad jaraw li l-bin il-bniedem ġej fi sħaba b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Oqgħodu attenti u qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jmowtulkomx qalbkom u tħallux lil ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja jeħdilkom raskom li ma ssibuhx dak il-jum fuqkom għall-arrieda għax hu jum li għad jaqa' bħal nassa fuq kull min jammar fuq wiċċ l-art kollha. Isħru mela u jitolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull ma għandu jiġri u tieqfu quddiem bin il-bniedem. Il-fiduċja fil-ħajja hi s-serħan tal-moħħ. Meta jiena ngħix ma' xi ħadd li nista' nafdah kważi bajnejja magħluqa, nista' ngħix ħieni.
Imma l-fiduċja mhix awtomatika. Il-fiduċja hija riżultat ta' relazzjoni u relazzjoni b'saħħitha illi titlob komunikazzjoni kontinwa ta' kwalità. Jekk aħna rari naraw il-xulxin, jekk ma nitkellmux, jekk ma niftħux qalbna ma' xulxin, kif tista' tinbena il-fiduċja tagħna? Min-naħa l-oħra, jekk nagħmlu hekk u allura l-fiduċja tagħna f'xulxin tkun sħiħa, meta jinqala l-inkwiet, inkunu nistgħu ngħidu ħalli ħabbat il-baħar għaliex aħna kuntenti b'xulxin, għandna fiduċja f'xulxin. Imma jista' jagħti il-każ illi tiġri xi ħaġa f'ħajti bħalma rajna fl-iskeċ illi ddaħħalli dubju anka f'dik il-persuna li jiena kont verament nafda, il-persuna li qiegħda f'qalbi bħal mara tiegħi, bħal raġel tiegħi. X'sa nagħmel f'din is-sitwazzjoni? Għandi bżonn fiduċja f'xi ħadd ieħor li jsostini. U dan ix-xi ħadd ieħor muwajr li falla l-imbierek. Jekk jiena ikolli fiduċja sħiħa falla, ukoll f'dawn il-mumenti daqshekk kritika li kważi nitlef il-fiduċja f'kulħadd, jiena nsib sosten biex ma nirriqx. Imma jekk il-fiduċja f'xulxin timbena f'relazzjoni u b'komunikazzjoni, l-istess il-fiduċja tiegħi falla jeħtieġ li tkun ir-riżultat ta' relazzjoni. U dan ifisser il-kelmiet tal-Vanġelu mela ibqgħu issru u jitolbu il-ħin kollu. Żommu il-ħin kollu kuntatt malla biex il-fiduċja tagħkom falla qatt ma tiġi nieqsa. U hekk issib l-Alla qrib tiegħek fil-mumenti diffiċli ta' ħajtek.